Kien il-ġimgħa filgħaxija meta l-imsieħba soċjali li jagħmlu parti mill-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD iltaqgħu sabiex jiddiskutu l-miżuri prinċipali tal-baġit li l-Gvern ser ikun qed imexxi l quddiem nhar it-Tnejn li ġej. Kien għal dan il-għan li waqt din il-laqgħa l-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna għamel preżentazzjoni lill-imsieħba soċjali dwar il-baġit. Ma kienx hemm xi sorpriżi. Sintendi jekk kien hemm xi deficits ikbar huma jiddiżappuntawk, però min-naħa l-oħra aħna qed inħarsu lil futur b'kuraġġ illi mhuwiex xi ħaġa li ma tistax nimmaġinaw li ma jiġix manageable, okay? Xi ħaġa li nistgħu nikkontrollaw u qed inħarsu l-qudiem biex inkomplu nimpruvjaw il-finanzi tal-Gvern bi programm ċar u li jibqa' sejjer għas-snin sal-2016. Ir-reazzjoni tal-imsieħba soċjali kienet waħda pożittiva ħafna għal viżjoni tal-Gvern ġdid fil-qasam finanzjarju ta' pajjiżna. Aħna konfidenti illi jekk jinħolqu l-proġetti li qed jgħid il-Gvern u jinħolqu jitħadmu iktar l-inizjattivi li hemm f'dan il-budget stess, sal-aħħa tas-sena għandna we can achieve the targets li huma jidhru reasonable. Irridu nkunu pożittivi f'dal-pajjiż għandna challenges kbar ġejjin, però ċert li jekk naħdmu kollha flimkien dawn se nelbuhom u nibqgħu sejrin aħjar milli konna. Matul din il-laqgħa l-Ministru responsabbli mid-Dialogu Soċjali u d-Drittijiet Ċivili Helena Dalli ħabbret li t-tmexxija tal-MCESD għandha tkun waħda ta' rotazzjoni fejn min ħaddem il-unions u s-soċjetà ċivili kollha jkollhom l-opportunità li jipparteċipaw f'dan il-livell. Saħqet li tittama li l-Gvern min ħaddem il-unions u s-soċjetà ċivili jersqu aktar lejn xulxin sabiex il-proċess tat-teħid tad-deċiżjonijiet jitjieb sabiex bekk jiżdied ukoll l-tkabbir ekonomiku. Din il-proposta ntlaqet b'mod pożittiv ħafna wkoll mill-imsieħba soċjali fl-MCESD. Blu li għandu jkun hemm rotation, anzi l-GRT għamlet proposta bil-miktub li għandu jkun hemm rotation bejn employer, civil society u wkoll il-trade unions. Sa dan it-tant kienu bosta dawk il-membri tal-MCESD li ddiskrivew din l-ewwel laqgħa wara li ġie elett Gvern ġdid bħala waħda pożittiva ħafna. Kontra kull professjoni fuq il-medja kellna laqgħa verament sabiħa, kemm bejnietna, kulħadd esprimi l-dak tiegħu, u kemm imbagħad l-iskop tal-laqgħa li kienet fuq l-aġenda, li kienet fuq il-budget. Kenna llum preżentazzjoni minn Prof Scicluna li vera kienet tajba. Saqsejna kull tista' tajt kull wieħed li kien hemm hemmhekk bħala msejba soċjali, kulħadd saqsa d-domandi tiegħu u l-affarijiet li kien hemm. U nista' nawgura tajjeb ukoll li donnu l ħaġa l-fini tal-pajjiż għall Prof Scicluna stess u ottimist fuq dak li qed jara, u kemm aħna bħala MCESD, bħala msejba soċjali, ma nara xejn li jkompli jfixkel minn dak li ġiġa bdejna nkompluh naħdmu bejnietna. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zerb sostna li fih dan l-MCESD bħalissa jirrenja spirtu kbir ta' kollaborazzjoni bil-għan huwa dak li pajjiżna jgawdi minn tkabbir ekonomiku sostenibbli. Għamlu li kienet laqgħa pożittiva fejn li sabsu l-imsieħba soċjali kollha ewrew ir-rieda tagħhom illi jagħtu sem tagħhom fl-interess tal-pajjiż. Tkellem ukoll f'dan is-sens iċ-Chairman il-ġdid tal-MCESD John Bencini li sostna li llum jinsab kuntent ħafna bl-eżitu ta' din l-ewwel laqgħa ta' dan il-Kunsill. Personalment, ġifieri jiena bqajt sodisfatt ħafna, jiena l-attitudni tal-social partners illum kienet tajba ħafna, jiena ġifieri stess ħadd pjaċir ħassejtni komdu illum. Jiena qattilhom għaliex kien hemm min semma illi jisma il-social partners iridu jkunu iktar involuti u jiena wettom u għattilhom għatlu l-bieraħ stess jiena tajt direzzjoni lis-segretarjat tiegħi biex issir laqgħa jien individwali ma' kull wieħed minnhom mill-assoċjazzjonijiet kollha biex naraw kif dan il-konsill illi dejjem jgħidu li huwa konsill konsultattiv ma jkunx konsultattiv tal-kelma biss, imma konsultattiv fil-veru sens tal-kelma.